fost l-iżar sint kif Malta f'belt kbira mhux ħażin. Is-sint kudu ħaż-żabbar Clyde Caruana. Program reporter, Erbroxin Sena, Clyde Caruana, elett fissim il-Part Liborista, Sindku f'Ħaż-żabbar. Meta ġejt elett u ovvjament sirt Sindku. Sirt Sindku għax n-nis ma kellhomx fiduċja fil-membri l-oħra, jew kellhom wisq fiduċja fik. X'kienet ir-raġuni? Mela, ibda biex kienet sorpriża sal-aħħar tar-riżultat li rajt li sir Sindku, għaliex biex inkun sir ċir kont qed nistenna li ħan itla' ma kontx qed nistenna qatt jew il-possibilità kienet vera minima li qed nistenna li ħan sir Sindku fil-fatt bqajna sa sjar bikrin ta' filgħodu kienu l-ħamsa ta' filgħodu li sirt naf li sir Sindku. Huwa riżultat mist minħabba l-fatt li kont għamilt madwar 6 xhur naħdem qabel id-data tal-elezzjoni, niftakar l-elezzjoni kienet f'Marzu kont bdejt il-kampanja tad-dor tud-dor minn Ottubru. Ġifieri minn Ottubru għandek sa Marzu kważi 6 xhur, kuljum kont inkun minn ma tħossux xejn skomdu l-fatt 24 sena titmexxi belt ta' luf ta' nies flimkien ma' 10 kunsidar oħra. Ġifieri qed inkun mistoqsijiet li jagħmlu ma forsi qatt ma jistaqsuk. Laqgħa xejn, ħanet lek għalfejha għaliex once li għandek l-idejat illi taħseb li titwettaq ħalliha. Ċertament ma għandekx l-esperjenza. Naturalment, però da bħal f'kollox fil-ħajja anke meta tibda taħdem min qatt ikollu l-esperjenza. L-esperjenza fil-fatt għall-ewwel sitt xhur laqas konna fejn naqbad nibda nagħti rasi. Imma mbagħad biżmien tibda tiġik l-esperjenza u tibda titgħallem ukoll anke n-istess jalmu, titgħallem ħafna mit-triq. Sindku żgħir. Kap tal-partit tagħkom huwa żgħir ukoll, jiġifieri jista' jkun li hemm xi ħaġa li jiena forsi mhux qed nifhem ukoll. Imma lilin minn hemm ħaż-żabbar hemm preġi speċjal ħaż-żabbar hemm ukoll problemi speċifiċi ħaż-żabbar. Fosthom il-problema ta' nies li mhumiex daqshekk privileġjati, mhux hekk? Iva ħaż-żabbar sfortunatament bħal ħafna lokalitajiet oħra fin-nofsinhar ta' Malta jisofri minn aspetti li fis-soċjetà tagħna sfortunatament jitfa' ħlura kemm ekonomikament kif ukoll soċjalment. Jekk tħares lejn il-qagħda pereżempju ta' livell ta' edukazzjoni, tibda tinduna waħdek il għaliex imbagħad tibda tiskopri pereżempju ċertu fatturi ta' faqar ta' nuqqas ta' livell ta' edukazzjoni. Meta titkellem fuq faqar, kif tiddefinixxi l-faqar? Faqar, pereżempju, meta kont nagħmel il-home viżit kont nintaqa' ma' diversi persuni li kienu single parents jew inkella persuni li kienu jilu għal diversi xhur jew anke snin illi ma jistgħux isibhom pjek. Kont naħseb illi pereżempju dawn. Single parents isibhom kullimkien. Kullimkien, però kont issib. Mhux każ ta' faqar, hija każ ta' diffikultajiet forsi. Nuqqas ta' faqar il għaliex ma kienx ikollhom l-edukazzjoni biżejjed li joħorġu jaħdmu allura kienu jibqgħu dipendenti fuq l-għajnuna tal-istat biss, illi l-għajnuna tal-istat biss illum il-ġurnata trendik sabiex tibqa' fil-livell ta' faqar. Allura mingħajr ma trid dawn il-każijiet kont nintaqa' magħhom aktar minn każijiet oħra li kont nitkellem fuq każijiet. Per eżempju, każijiet fej pereżempju għansemmi każ pereżempju ħaż-żabbar fej kien hemm sfonda saqaf ta' familja u daw la ma kellhomx il-flus biex jirranġaw is-saqaf u spiss inti taffaċċja dawn il-każijiet soċjali, ma ġifieri il-Kunsill x'i se jagħmel f'il-Kunsill dawn l-akord. Il-Kunsill f'dawn il-każijiet huwa impotenti kull ma nistgħu nagħmlu aħna nirreferru dawn in-nies intu għamna għadik l-imbuttatura aktar sabiex jersqu quddiem id-dipartimenti. Il-każ ta' jagħtu każkom id-dipartimenti? Id-dipartimenti naħseb huma l-ikbar ħerdi li jkollhom il-kunsilli lokali. Huwa diffiċli ħafna kultant itri ma nemmenx fihom. Iddejjaq lin-nies trid, iddejjaq lin-nies b'mod reputatament għaliex bli trid inta f'hemmhekk u alla biss jaf meta iva. Titteqret reputatament. Tittamel lilek innifsek fit ma dak li jkun il meta jara n-numru tat-telefon tiegħek jieħu qata' bik. Għaliex kellha ma tasalx. Ma il-kunsilli lokali ilhom mit-tnejn u design, tlieta u design biex inkunu preċiżi, tlieta u design, ġifieri snin mhux ħażin. Nisemgħu kemm il-darba li l-burokrazija qed tonqos. Din hija l-impressjoni tiegħek? Laqgħa xejn.
L-impressjoni li għandin tal-Konsillu Lokali f'dawn it-tliet snin għadin li l-politiċi fuq livell nazzjonali taw aspirazzjonijiet li ċittadini li l-Konsillu Lokali huma soluzzjoni għal ħafna affarijiet, mentri fil-verità da mhuwiex il-każ. Għandu fuq xi ħaġa li forsi ssibha diffiċli biex titkellem dwarha. Kulħadd f'kull Kunsill Lokali, kull sindku f'kull Kunsill Lokali jitkellem jilmenta dwar il-problema tal-flus. U jekk tmur Kunsill Lokali barra minn Malta, il-Kunsilli għandhom il-possibilità li daħlu l-flus huma stess. Jew forma ta' xi forma ta' taxxa indiretta, jew forma tal-affarijiet kollha. Inti ma tikkonsidrax il-fatt, ma taħsibx li huwa għall-waqt huwa żmien li l-Kunsilli jiġbru l-flus direttament għal ċerti kontravenzjonijiet, per eżempju. Mela nibdew minn hawn, huwa Malta biss mis 27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea li l-Kunsilli ma jdaħlu xejn bħala revenju għalihom. Fuq livell ta' partit, il-konsiderazzjoni kienet dejjem li l-Kunsilli ma jkunx meta. Partit Laburista, jista' jkun li xi ħadd laqgħat nafs il-programm u ma jkunx jaf illi ma jsirux livell ta' taxxi, però jekk ħanibqgħu in-nies ngħidulhom il-Kunsilli għandhom jagħtu iktar, il-Kunsilli ma jistgħux jagħtu iktar jekk jibqgħu jiddependu biss mill-lotja tal-Gvern. Żgur u mhux forsi. Ġifieri titkellem inti qed tgħid li bil-fors il-Kunsilli jaħseb kif se jdaħħal xi forma ta' flus mingħand iċ-ċittadin. Jekk ħanibqgħu nagħmlu l-aspettattivi tan-nies bil-fors il-Kunsilli jridu jħarsu lejn xi forma ta' finanzjament. X'inhi l-opinjoni tiegħek dwar is-sistema tal-wardens f'pajjiżna? Ħantik eżempju mis-sistema li għandna fuq ta' Ħażżabbar li nista' nitkellem. Mela s-sistema f'Ħażżabbar letteralment hija break even, daqskemm indaħlu noħorġu, jew forsi jibqa' xi ftit żgħira. Li kieku ma jkunux eċ-ċitazzjonijiet tal-pulizija li dawk jidħlu għand il-Kunsill Lokali wkoll, kieku s-sistema tal-wardens tfalli. Ilha għaliex il-wardens kull ma jikkontribwixxu lejn is-sistema huwa madwar 60% ta' dħul. Jiġifieri din l-idea. Mhux qed nifhem, jiġifieri il-wardens li jiġbu kontroversjonijiet minn Ħażżabbar. Jgħaddu xi ħaġa li. Ħanfema ftit kliem. Mela hekk il-Kunsill biex iħaddem is-sistema kollha tat-Tribunal jhom fuq 100 lira, miċ-ċitazzjonijiet tal-wardens kull ma jdaħħal 60 lira, l-40 lira l-oħra jidħlu miċ-ċitazzjonijiet tal-Pulizija. Jiġifieri, din l-idea li xi wħud għandhom tal-inqas Ħażżabbar żgur ma teżistix il-sistema tal-wardens se tħalli xi pataflun lira assolutament mhix minnha. Imma ejja nduru nerġgħu fuq is-sistema. Il-wardens għandhom ikunu hemm biex jiġbru l-flus jew biex isommu xi forma ta' wardni. Mela, il-mod kif is-sistema illum bil-fors li l-Kunsill Lokali tant kemm huma mafġin finanzjarjament il-Kunsill tal-inqas irid ikun break even. Jiġifieri daqskemm idaħħal irid joħroġ. Ma jistax Kunsill. Il-mistoqsija tiegħi hija differenti. Il-wardens għandhom ikunu revenue generators jew għandhom ikunu sempliċement nies li jżommu sistema li jżomm xi forma ta' ordni. Mela, irridu jżommu l-ordni naturalment, però minn naħa l-oħra Malta żguru mhux forsi bl-ordni biss ma nimxux. Irridu joqorsu n-nies u toqros in-nies billi dak li jkun jekk għamlu xi kontravenzjoni naturalment titteħel għal dik il-kontravenzjoni. Pereżempju ġili rana n-nies wissihom il-wardin u ġili rajthom. X'biddel fis-sistema tal-wardens? Naħseb li s-sistema tal-wardens fejn is-soltu dejjem naraw għad-diċentralizzazzjoni tissir aktar waħda ċentralizzata, aktar għall-fatt meta n-nies ikun jafu l-xulxin u mhux l-ewwel darba jkun impressjoni kbira naħa tan-nies fuq il-Kunsill Lokali sabiex pereżempju s-sistema tal-wardens ma taħdimx f'din iż-żona jew ma taħdimx f'din iż-żona. Żgur mhux f'idejn il-privat, naħseb li għandu jkollha management privat, però fl-aħħar mill-aħħar tkun tal-Gvern. Indur fuq din il-kwistjoni tan-nofsinhar. Kulħadd jitkellem fuq in-nofsinhar u t-tramuntana ta' Malta, the South, ngħidu, għax is-South, għax is-South. Vera hemm the South, hemm vera hemm in-nofsinhar f'Malta? Dur dawra bil-karozza, naħa t-isfel ta' Malta, dur dawra naħa ta' fuq, tara iktar għax id-differenzi. Id-differenzi huma lampanti, biss tħares iktar ħaġa li tista' tosserva inti s-suq, l-infrastruttura. Dur dawra naħa ta' fuq u dur dawra naħa ta' isfel u tara letteralment il-baħar li jaqsam milli hemm. Jekk pereżempju ddu f'inħawi toroq residenzjali naħa ta' fuq, ftit illi xejn tara toroq li għadhom imkisrin, dur dawra Ħażżabbar u tgħid dawn flimma żmien għadhom jgħixu. Jekk pereżempju tien xans nieħu spunt, il-Gvern f'Ħażżabbar kien qal li sal 2008 kellu jagħmel 40 triq. Minn dawn l-40 triq kull ma għamel 16, 40% biss. Kraj Karwana, sindku f'Ħażżabbar, żagħżugħ, ma ċertament mhux mingħajr idejat. Ningrazzjak tal-ġejt reporter. Ja ringrazzja lejn.